Fl-Akkademija tal-Forzi Dixxiplinati f'Takandja tħabbar li l-korsijiet li jattendu l-ħaddiema fil-korpi dixxiplinati kollha se jkunu akkreditati. Jiġifieri li dawn il-korsijiet jisarfu daqs ċertifikat f'livell ta' A-level. Waqt konferenza stampa ntqal kif għalkemm il-korpi dixxiplinati kellhom bżonn titjib fl-infrastruttura u t-tagħmir, din l-akkreditazzjoni se tagħti r-ruħ lill-ħaddiema tal-korpi, fosthom il-pulizija s-soldati fl-armata. Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri spjega kif dan ifisser li t-taħriġ tal-korpi se jkun aktar organizzat u bekk huwa sodisfatt li qed jara l-Akkademija tagħmel dan il-pass storiku. Stqar kif dan kien pass ieħor sabiex il-korpi dixxiplinati verament ikollhom dak li għandhom bżonn u kif it-titjib fil-kundizzjonijiet tal-korpi huwa xhieda kif dan il-gvern ma jikkuntentax bil-medja. Għal ħafna snin il-ħaddiema mhux biss tħallhom mingħajr edukazzjoni u taħriġ kif suppost, iżda anke l-kundizzjonijiet u drittijiet tagħhom li baqgħu tal-inqas livell filwaqt li pajjiżna beda miex il-qudiem il-korpi dixxiplinati tagħna kienu friżati. Aħna għamilna impenn magħhom dawn il-korpi dixxiplinati, tajnihom drittijiet aħjar, tajnihom kundizzjonijiet aħjar, tajnihom pagi aħjar. Qed intuhom anke l-mod kif jitħarġu sabiex ikun jistgħu meta jmorru fuq biċċa xogħol ikunu siguri aktar huma u jkunu jistgħu joffru sigurtà aħjar lil ħaddieħor. Intant id-direttur tal-istudji fih dan l-Akkademija John Charles Ellun spjega kif din l-akkreditazzjoni se tolli l-moral ta' kull min jiggradu minn dawn il-korsijiet. Fil-fatt sostna li bħalissa diġà hemm numru ta' studenti f'kors akkreditat. Minn barra li akkreditajna l-istituzzjoni, allura għandna l-Akkademija tal-Forzi Dixxiplinati hija an award-giving institution, akkreditajna wkoll għall-ewwel darba il-kors bażiku ta' taħriġ tal-Pulizija. Bħalissa għandna 42 rekluta li għaddejjin b'dan il-kors akkreditat li huwa kors ta' 6 xhur, kors intensiv li ġie mirqum għal bżonnijiet tal-korp kif hija t-trasformazzjoni bħalissa. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet iċ-chairperson tal-Akkademija il-Professur Raymond John fisser il-pass ta' akkreditazzjoni bħala wieħed importanti ħafna l-Akkademija hekk kif il-missjoni tagħha li tipprovdi taħriġ professjonali u modern. Il-Professur Manġon li kien instrumentali biex dan il-proġett ma jibqax fuq il-karta, qalu wkoll li dan it-taħriġ se jsarraf fit-tisħiħ holistiku tal-ħaddiema filwaqt li jservi f'servizz aħjar lill-poplu.